dal-ħaxxur konna dejjin ukoll minn kambjament, jiġifieri bejn il-mod ta' community chest fund strutturata kif kienet għal imbagħad il-qalba tal-mod ta' community chest fund għall-fondazzjoni, jiġifieri wieħed irdu anke ftit dak il-kuntest. Għaliex ċertu deċiżjonijiet ittieħdu mill-board tal-mod ta' community chest fund kif kien strutturata qabel, imbagħad ovvjament komplejna għaddejjin l-istruttura ġdida tal-fondazzjoni. Però deċiżjonijiet ewlenin ittieħdu propju fil-waqt il-board tal-mod ta' community chest fund kif kien strutturata qabel. Għalhekk Karl għamel referenza propju għall-ħarbor tas-sena l-oħra. U kienet nistgħu ngħidu esperjenza learning curve thinking fejn Karl Flimkien u team żviluppajna kriterji u naħseb din hija kien il-punta tluq li l-flus li ġejjin mill-ġenerosità ta' Maltin dawn mhux flus ġejjin minn xi budget allokazzjoni ta' budget nazzjonali, ma proprju wara nies li ħarsu taxxi dak minn dak li jibqgħu fil-but jikkontribwixxu. Din kienet il-prassi għal ħafna snin li propju l-istrina tiddedika flus li nġabru mill-istrina parti minnha tiġi ddedikata għal proġetti soċjali ta' jew inkella għajnuna lill-għaddiet. Din is-sena qatt nisma' l-ammont konna deċidejna fuq l-ammont, għatna ma deċidejniex mill-ewwel, mhux fl-ewwel kwarta sena deċidejna fuq l-ammont, għatna l-ewwel ħana raw se jidħol. Umbagħad nistgħu niddeċidu xina nkun nixtieq forsi nagħmel tfal jar ta' mejda għal ta' 12, imma jekk kien imbagħad ikolli drab biex nagħmel tfal jar ta' mejda ta' 6. Inutli nixtieq ħaġa imma fil-verità nista' nagħmel oħra. Għal daqstant tlaqna minn dak il-punt u din kien ftit differenti minn qabel. Qabel kien jiġu mħabbra mill-ewwel laqdiet qabel ma attwalment tiġi l-istrina. Allura ħallejna l-ammonti għal wara li naraw it-tul. Din id-deċiżjoni ħaddna fil-bidu tas-sena wara li saret l-istrina u għadna se niddedikaw 900,000 euro u għadna wkoll se jinqasmu fuq żewġ binari. Parti li se jmur dwar proġetti soċjali u l-parti l-oħra ġifri ta' 700,000 din l-ewwel sejħa u dawn lilhom se nkunu qegħdin inqasmu fil-proġetti li hemm. U l-parti oħra ta' 200,000 imorru għal xogħol infrastrutturali. Id-deċiżjonijiet ma ħadniehomx fl-għama, imma wara li studjajna kif dejjem kienu qed tkun it-talbiet matul is-snin u għad nisma' hemm element ta' proġetti li huma soċjali u element ta' proġetti infrastrutturali dejjem marbutin imma mal-għaddiet mhux governattivi. U allura din kien l-ewwel ħana ġewek jisu l-mettlu. Imma mbagħad għedna wkoll isma' kieku tajjeb li konna biżejjed biex nistgħu kull min jitlobna nagħtu. U għadna isma' rridu mmorru fuq kriterji. U rridu mmorru fuq kriterji ta' priorità soċjali. Ħalli nassiguraw li ta' lanqas la m'għandniex biżejjed biex inlaqquma kollox, imma fejn hemm prioritajiet soċjali, nippruvaw dik li ħuna tkun indirizzat għalha. U allura lanqas kien il-bord li qabad u ddeċida x'inhu l-prijoritajiet soċjali. Dorna fuq esperti fis-settur soċjali u tlabnihom jirrakkomandawna x'inhu huma l-prijoritajiet soċjali fil-pajjiż bħalissa. U allura dak kien imbagħad fejn kif inbniet il-kriterji tal fejn għandhom xi jasmu social priorities. Nankien kien ħana jwekk punti wkoll importanti ħafna. Punt importanti ħafna, kriterji kull importanti ħafna, hija s-sostenibilità tal-proġett li jiena mhux flok f'xi ħaġa llum u jista' jkun leader taħt priorità soċjali, però mbagħad wara li jkun ħadd il-flus l-għada ma nafx kif se nkompli. Għax dak tiġi mbagħad investiment fil-vojt, ma jkun investiment xejn, tkun infaqt flok investejt. U aħna għad nisma' le flus il-ġenerosità tal-Maltin u l-oġġi. Rridu nagħtuha l-aqwa valur. Rridu nagħtuha mhux biss trasparenza u kontabilità sħiħa, imma rintuha l-aqwa valur, jiġifieri lill-poplu Malti meta qed jikkontribwixxu qed iħossu li qiegħed jinvesti, qed jinvesti fi prijoritajiet soċjali li pajjiżna għandu bżonn. Allura s-sostenibilità wkoll kienet kriterju ħafna importanti fis-sens. Issue forsi ftit kontenzjuża li qamet u donna ħafna niddiskutwa fil-bord tal-istruttura ħamedu l-antika
tal-Monta-Kominċesta. Jina l-imbad, min jistajra bil-ħu? U għemmek ġejna għal-punt ta' laqdiet reġistrati u laqdiet mux reġistrati. Jina f'dak il-punt kont tlab li tu ninata f'dik ċans biex għamlu diskuti mal-istit. Għaliex, il-laqdiet mux reġistrati kienu aktar marbutin mal-Knisja mill-li ma għal-dwar. U għaliex, għaddiet ta' importanza kbira soċjali f'pajjiżna u nista' nsemmi ċerta libertà tipu dar ta' provvidenza li għażamna dubju mill-kontribut soċjali għaw immens li għandha fil-ħajja ta' pajjiżna. L-istess il-Karitas ma nistgħux jekk jiġu l-quddiem bil-proġett soċjali ninjoraw mhux mhux reġistrati. U allura ġejna f'din id-dilemma. Jiena diskussjoni ma' l-isfijiet pajjiżna u ingħatajt il-komfort li kien hemm il-proċess ta' diskussjoni anke mal-Gvern kien qed qarreb għal finalizzar u allura l-affarijiet se jkunu għal jgħu regolati b'mod li ma jkunx hemm diffikultaj li nagħmlu differenzi. So allura raħarisna li għal din id-darba peress li ma kienx hemm l-affarijiet kollha in place, kellna nikkonsidraw ukoll qaddiet li mhux reġistrati, imma li ħajrisku quddiem proġetti li huma ta' prijoritajiet soċjali. Jiena nista' ngħid li sa l-ġimgħa stess serġgħet kellim bħall-Arċisqof għalli li fil-fatt l-affarijiet issa huma regolarizzati u allura nistgħu ngħidu li l-konsiderazzjoni tagħna fir-rigward ta' qaddiet mhux governat, qaddiet mhux reġistrati, jiġri NGOs mhux reġistrati. Nistgħu ngħidu li din kienet l-aħħar darba li aħna konsidrajna. Għax illum jien għandi l-komfort li l-qdiet tal-Knisja li għandhom importanza enormi fil-ħajja soċjali ta' pajjiżna fuq sma soċjali ta' importanza enormi, illum għaluma huma regolarizzati. U allura din ukoll nista' ngħidu quddiem quddiem li din se tkun l-aħħar darba li il-flejes mill Multa Comuni ċespan jinġabu permess tal-istrina li jkunu allokati għal fond tal-laqdiet volontarji se jmorru wkoll mbagħad mis-sena bdiela kliema min jrid għal laqdiet li huma reġistrati. Però wkoll irid ngħid li permezz ta' dan il-proċess l-għandu u wkoll bl-involvement rappreżentanti diretti tal-Kunsill tal-laqdiet volontarji provajna wkoll nippromovu li kulħadd jirreġistra. Jiġifieri dik li resku quddiem mhux reġistrati magħhom ħeġġejna biex huma jirreġistraw. U rrid nagħti ħajr lill-uffiċċju tal-Kunsill li anke kien hemm kooperazzjoni sħiħa biex anke saħan sitra jingħataw għajnuna ħalli jkun jistgħu laħqu ħalli rresku t-talbit tagħhom. U għallura qed naħajr ukoll lill-min jikkobra għalli kemm jista' jkun mhux biss nippromovu imma wkoll niffaċilitaw ħalli l-qdiet li jiġu quddiem bil-proġetti li għandna ħafna sens u li ma forsi qatt ma ħasbu li jkunu reġistrati jirreġistraw. So l-issue ta' qdiet mhux reġistrati nistgħu ngħidu li jħadd ingħala issa din is-sena mis-sena tiela l-affarijiet se jkunu kif ixtiequ li kollura kulħadd ikun regolat u allura jekk kulħadd se jkun regolat ħajkonna ħanilu hekk assigurazzjoni 200% li jkun hemm trasparenza sieħa ta' kollu li mhux qed nagħmlu minn il-qabis imma anke l-aqda nfisha għaliex trid tkun kuntabbli wkoll bil-liġi lejn il-Kummissarju tal-laqdiet mhux volontarji. Naħseb jiena nista' ngħid li kellna proċess rigorus ħafna. Proċess rigorus li nistqar magħhom qed niftaħ qalbi magħhom. Xi ħaġa verament kienet bejn ftit nies. Kien hemm momenti fejn bżajt li mhux se jkun hemm min jitħajjar jersaq il quddiem għax tant f'daqqa waħda waddabna ngħidu hekk kriterji sostenibilità u ċertu tip ta' ngħidu hekk rettezza fuq l-affarijiet u forsi allura anke
stajna ħloqna xi ftit tal-bis fuq l-għaqda biex tiġbor l-affarijiet flimkien. U bdejt nibżalim sekonna min jersa l-qudiem biex proprju għad jabbega. Imma ġejt imwarda. U allura jiena rrid ngħid kemm jien sodisfatta li l-qdiet mhux governattivi f'pajjiżna irridu s-serjetà, irridu l-affarijiet isiru sew. U allura din għaddatat ukoll senħan tal-moħħ lill-poplu tagħhom barra li meta jkun ġeneruż il-flus imorru għand taqdiet li huma seri. Aqdiet li jridu l-affarijiet, l-aqdiet mhux governattivi f'pajjiżna, jridu l-affarijiet li jkunu sew. Allura tnejn design applikazzjoni. Kienet is-sorpriża ta' ħajti, mistqar, imma mbagħad Karl u tim u rrid nirringrazzjahom tax-xogħol kbir li għamiltu li ltqajtu daqstant regolari, Chris Buttigieġ, Claudia Taylor East, Janet Mifsut, Jean-Paul Abela, u Marlene Borg, u ma nafx minn Mittar Garlo, Noel Camilleri, għanna ċampjon. U Paul Paċ. Dat team, ma nafx kemm darba l-taqa, għamel xogħol minn iktar rigorus, xogħol minn iktar professjonali u rrid nagħtihom ħajr. Rrid nagħtihom ħajr għax tafu kollox biex xogħol li lajtu fushom. Tajtu ħafna minn dakhom propju biex nagħmlu biċċa xogħol tajba. Xi ħaġa wkoll irrid nsemmi li għamilna għala hija wkoll li daħħalna l-istanza tal-appell. Għaliex irridu li kulħadd ikun jaf eżatt il-pożizzjoni, ġifieri mhix ixxu ta' trasparenza u kontabilità biss lejn il-diplomatija barra. Imma ixxu ta' trasparenza u kontabilità lejn l-aqdiet mhux governattivi li applikaw. Ħal kulħadd sarra rasu li l-affarijiet qed isiru kif għandhom isiru. U allura daħħalna l-istanza tal-appell u għalhekk domna ftit biex ġejna quddiemkom u nagħtukom dan is-sodisfazzjoni. Minħabba naturalment għax kien hemm il-perjodu tal-appell u mbagħad l-evalwazzjoni ta' dawk l-appelli. Jiena inħossni sodisfatta, ferħana ħafna li sitti formidabbli mexxi mill-Professur Karl Borg. Inħossni sodisfatta wkoll li għamilna fiċ-ċirkustanzi fejn qed naqilbu minn struttura l-antika għal struttura ġdida ta' fondazzjoni. Rnexxielna naslu sabel punt u naħseb li wkoll fil-proċess tagħna kollu tajna messaġġ pożittiv l-affarijiet minn fejn tidħol il-ġenerożità għall-mattin u l-għawċin rridu nagħmlhom b'serjetà kbira. B'serjetà kbira biex nagħmlu nassiguraw mhux biss it-trasparenza l-kontabilità imma wkoll nassiguraw il-valur tal-flus kemm jista' jkun għandu valur mill-aktar qawwi l-flus tal-mattin u l-għawċin ħalli f'dak kollu li nkun qed nagħmlu nkun qed ninvestu u mhux nafu.